u l-poplu Għawdexi damu 66 sena sħaħ jitħabtu biex Għawdex jisir Djoċesi u hekk din il-gżira jkollha Isqof għalija. L-ewwel talba kienet saret minn Saverio Kassar, l-Arċipriet tal-Matriċi, jumejn wara li tkeċċew il-Franċiżi minn Għawdex fit-30 ta' Ottubru tal-1798. Minn dak iż-żmien kellhom jgħaddu ħafna u ħafna snin, ħafna u ħafna talbiet biex forsi fl-aħħar din ix-xewqa tal-Għawdexin tiġi mitmuma. L-affarijiet ħadu żvolt għal quddiem fl-1855 meta saċerdot Żagħżu Għawdexi Pietru Paċ kien qed jistudja Ruma u Malta laħaq Żagħżu ieħor bħala avukat tal-Kuruna il-Konsulent Ewlieni tal-Gvernatur ta' nisel Għawdexi Adrian Dingli. Flimkien dawna Pietru Paċ u Adrian Dingli tħabtu biex Għawdex isir Djoċesi. L-ewwel pass kien meta fl-1863 il-Papa Piju IX li jinsab anke hawnhekk warajna ħatar lil Franġisk Mikiel Franġisk Butiġieċ li kien dak iż-żmien arċipriet hawnhekk tal-Katedral tal-Matriċi bħala isqof awżiljarju tal-Isqof ta' Malta imma bordni biex joqgħod Għawdex. U hekk bdiet il-mixja ħarija biex fl-aħħar nhar is-16 ta' Settembru tal-1864 il-Papa Piju IX ħareġ il-bolla famuża għalina l-Għawdexin, il-bolla singulari amore, tradotta bil-Malti b'imħabba liema bħala, illi bija laqa talba ta' wara 66 sena petizzjonijiet illi kienu għamlulu l-Għawdexin. U l-Isqof ta' Għawdex, Mikiel Franġisk Butiġieċ, kellu suċċessjoni ta' 8 oħra warajha, għandna 9 isqfijiet ta' Għawdex. Fil-Isqfijiet hemm dik li jgħidula ġenealoġija episkopali, bħalma hemm ir-razza tal-familja, ir-razza l-arblu tar-razza tal-familja hekk ġenealoġija episkopali. Fi żminijiet tal-bidu ħafna mill-isqfijiet kienu jiġu ordnati Ruma, u għalhekk mhix diffiċli ssib ir-razza tagħhom. Però mbagħad jiġri każ bħalma ġara fil-każ tal-Isqof Nikol Kawki meta ġie ordnat minn Nunzju Apostoliku illi kien Amerikan. U għalhekk il-razza ġeoloġika episkopali tinbidel ħafna. Imma nistgħu ngħidu li wara tiftix illi kont għamilt kemm jiena u wkoll bħaluna ta' espert Ġiżwita minn Vienna, sibna li jekk imorru lura sas-sena 1666 aħna nsibu ras għal din il-ġeoloġija episkopali ta' Għawdex. Imur lura għal Pawluzzjus Pawluzzi Altieri Delli Albertoni, illi fis-sena 1666 ordna bniedem illi imbagħad minnu kollha kemm huma b'xi mod jew ieħor huma mnislin l-isqfijiet ta' Għawdex inkluż l-Isqof Anton Teuma ordnat mill-Isqof Mario Grech. Għawdex id-Djoċesi kellha s'issa 9 isqfijiet. mill-1864 sas-sena 2020. L-ewwel isqof Mikiel Franġisk Butiġieċ qabel kien isqof awżiljarju għal ftit xhur ta' Għawdex, imbagħad sar isqof ta' Għawdex fit-22 ta' Settembru tal-1864 ta' interess minn isegwi t-Televixin Taljan. Dan ġie ordnat f'Knisja li llum hija s-sala ta' Montecitorio fejn jintaqa' l-Parlament Taljan. Kull darba nara l-Parlament jiena niftakar nu nara l-Isqof Butiġieċ mitfaħaltulu fl-art waqt l-ordinazzjoni episkopali tiegħu. Wara kellna ftit żmien l-ewwel amministratur apostoliku Pawlu Mikallef mill-Belt Valletta li però kien għamel anke ingress solenni fil-Katedral. It-tieni isqof kien Anton Grech Delicata jwieled mill-Belt. Dana kien isqof li ġa kien marradu mhux ħażin meta sar isqof, però nista' ngħid li għandu u għamel l-iktar vista apostoli f'Għawdex mill-lat storiku li hija importanti għax niżel f'ħafna dettalji. Warajh sar l-ikbar benefattur ta' Għawdex bħala isqof Pietru Paċ, benefattur għax kien hu li tħabad biex Għawdex isir Djoċesi u kien isqof veru soċjali qabel il-Knisja ma bdiet tagħlem it-tagħlim soċjali. Għaliex kien jipprova jgħin mhux biss il-Knisja għamlek speċjalment fil-Katedral, imma kien anke jgħin il-Għawdexin. Żewġ affarijiet kienu li tħabat
biex il-gvern Ingliż jgħin ħalli jinħoloq servizz bi steamship b'vapur tal-istim b'Malta Għawdex. Kienu li tħabbad mal-gvern Ingliż biex jagħmel studju fuq il-Mart li kien hawn fil-Mos u n-Naċċ biex jgħin il-bdiewa. Wara jgħin bat laħa isqof li kien Agostinjan, l-Isqof Giovanni Maria Camilleri. Dan dam l-iktar isqof li dam Għawdex bħala isqof ta' Għawdex. 36 sena sħaħ. Isqof Camilleri kien isqof twajjeb, kien isqof li jagħmel l-omelijiet tiegħu verament mirqumin li fil-fatt huma stampati. Meta spiċċa hu raħaq l-isqof Mikil Gonzi, kien isqof xi ftitek awtoritarju. Però poġġa ħafna affarijiet f'posthom biex ngħidu hekk wara Episkopat twil. Minn Għawdex huwa kien ukoll jgħin biex titmexxa d-Diċisi ta' Malta peress l-Isqof ta' Malta. Mawru Karwana kien marit u magħruf għal għajnuna li tal-gvern Ingliż biex ġabru l-qamħ. Wara ġie l-Isqof Giuseppi Paċ, isqof għaref ħafna li però inqalew l ħafna diffikultajiet ta' natura parrokkjali illi xekkluh fil-missjoni tiegħu. Fl-1967 ingħata amministratur apostoliku Nicole Kawki. Dan dam amministratur apostoliku 5 snin, imbagħad fl-1972 sar il-seba isqof ta' Għawdex. Ta' min jgħid illi bħala amministratur u isqof u l-iktar li dam imexxi d-Djoċesi Għawdex 38 sena. Imbagħad fis-sena 2005 laħa l-isqof Mario Grek illi wkoll għamel ħafna riformi kbar u ġib ħafna l-quddiem diversi setturi l-Knisja u naturalment kif kulħadd jaf issa f'Ġunju li għadda laħa l-isqof, id-disa isqof ta' Għawdex Anton Teuma.